Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. F'konferenza bit-tema Hate Speech Challenged in Schools fil-Palazz Verdala l-President ta' Malta George Vella qal li l-iskejjel huma attarka kontra l-hate speech għaliex huma l-edukaturi fil-klassijiet li jgħinu fil-formazzjoni komprensiva tal-istudenti li ma tiqafx biss mal-aspett akademiku. Il-President Vella sostna li r-rwol tal-iskejjel huwa kruċjali biex tingħeleb l-isfida tal-hate speech hekk kif l-iskola hija post fejn id-diversità għandha tiġi iċċelebrata. Fejn l-iskejjel ta' kollu. Jidħlu u kif għax għandhom il-fakultà kollha li jagħmlu differenza fil-pożittiv fil-ħajja tal-istudent meta konfrontati bil-hate speech. Huma parti intrinsika minn kwalunkwe eżerċizzju li jista' joffru soluzzjonijiet u strateġiji f'dan ir-rigward. Il-President Vella sostna li għandna nkunu minn tal-ewwel li nagħtu l-eżempju baġir ta' empatija anke fil-konfront ta' dawk li ma naqblux magħhom. Il-konferenza saret bl-iskop li jitqanqal aktar għarfien fuq il-hate speech x'qed iwassal għalih u rakkomandazzjonijiet ta' x'jista' jsir. Dr. Vella fil-waqt li wera tama li permezz tal-konferenza jista' jinbet pjan ta' ħidma għal ambjent iktar inklusiv, stqar ukoll li jittama li fix-xhur li ġejjin isiru eżerċizzji simili f'setturi oħrajn bħal-midja, l-operaturi tal-mezzi soċjali u l-politiċi.